L-Erbgha filghaxija f'Ħararaw, il-mexxej Laburista Joseph Muscat irrefera għal dak żvelat nhar il-Ħadd li għadda mill-gazzetta Malta Today li kien hemm politiċi li rċevew rigali. Fil-mass meeting ta' nhar il-Ħadd li għadda, Joseph Muscat staqsa x'rigali ingħataw il-politiċi, min huma l-politiċi u x'taw lura dawn il-politiċi għal dawn ir-rigali. L-Erbgha filghaxija Joseph Muscat reġa' staqsa fuq kif politiċi irċevew rigali u qal li din hija kwistjoni li tqajjem mistoqsijiet kbar. Joseph Muscat qal li l-pubbliku għandu jkollu aktar fatti fideh. Meta qed jissemmew politiċi li rċevew gifts, hija kwistjoni fil-fema tiegħi illi tqajjem mistoqsijiet kbar. Joseph Muscat qal li l-Prim Ministru għandu jikkjarifika l-pożizzjoni tiegħu dwar Tankred ta' Bone li din il-ġimgħa tressa l-qorti fuq l-iskandlu tal-ħlasijiet ta' commissions fuq ix-xiri taż-żejt mill-Lena Malta. Jiġifieri il-Prim Ministru qed jindikalna li fl-2005 forsi kien jaf xi ħaġa illi ma qasamix mal-pubbliku illi waslu biex lis-sur ta' Bone ma jerġax jappuntah. U fil-fema tiegħi dak huma iż-żewġ stqarrijiet importanti li għamel il-Prim Ministru li għandu jikkjarifika. Joseph Muscat irrefera l-aħħar billboard tal-Partit Nazzjonalista bl-uċuħ tiegħu u tal-Prim Ministru misbugħajn bil-kulur aħmar u blu. Kull min illum il-ġurnata għadu indeċiż x'ħajkun qiegħed jivvota fl-elezzjoni tad-9 ta' Marzu jħares sewwa lejn dik l-istampa u jgħid jekk irid jgħix f'Malta fejn in-nies ikunu immarkati bil-kulur jew inkella irid jgħix f'Malta illi kulħadd ikun ittrattat skont x'kapaċi jagħmel. Qal li għall-kuntrarju tal-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista biddel l-istil ta' politika tiegħu għal politika ta' għaqda. Ma rridux nissottovalutaw l-ammont ta' nies illi avolja relattivament ftit meta mqabbel ma' pajjiżi oħra xorta qed jibagħtu messaġġ qawwi meta ma joħorġux jivvutaw. U lil dawn il-persuni li naħseb jinsabu diżillusi mill-politika, ngħidilhom li aħna dak il-messaġġ fimnieh u ħadnieh u għalhekk mhux qegħdin nippreżentaw il-politika tribalistika tas-soltu tal-aħmar u tal-blu, imma qegħdin ngħidulhom this is a genuine break with the past. Joseph Muscat qal li l-politika tal-Partit Laburista tpoġġi fiċ-ċentru lin-nies u tirrifletti r-rieda tan-nies. Għandna il-polz tan-nies f'idejna u l-importanti li qegħdin ngħidu li dan il-polz mhux ħanitilquh fid-9 ta' Marzu illi ġej, imma ħajibqa' jekk nagħtaw il-fiduċja gvern li jkollu idejh fuq il-polz tan-nies. Tkellem ukoll id-deputat mexxej Laburista l-affarijiet tal-Parlament Gharghur. Huwa qal li għalkemm hemm id-differenza bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista mhuwiex aċċettabbli li jkun hemm id-diviżjoni li qed iġib il-Partit Nazzjonalista. Qal id-diviżjoni hija perikoluża u mhux aċċettabbli għaliex inkella l-pajjiż ma jkunx jista' jevolvi u jsir politikament matur. Gharghur qal li l-Partit Laburista huwa differenti mill-Partit Nazzjonalista għaliex huwa kredibbli. Preżenti taħt it-tinda kien hemm ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-ECOSI, il-Young European Socialist, Thomas Mess. Huwa qal li jinsab impressjonat bl-involviment tan-nies fil-politika Maltija. Qal li meta wieħed jivvota għal Partit Progressiv iġib il-bidla illi hemm bżonn. Come on boys, come on girls, in this crazy, crazy world. You're the diamonds, you're the pearls, let's make a new tomorrow. Come on.